Aktar espressjoni artistika u pieni aktar ħorox għal pornografija estrema. Dawn huma fost il-punti ewlenin ta' riforma fil-liġi marbuta ma' ċensura li għaddiet mill-Parlament it-tlieta filgħaxija. Il-Ministru Owen Bonnici qal li kif imwiet fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista l-artisti għandhom aktar libertà. Però fl-istess waqt imbagħad aġġornana l-liġijiet b'mod li ftaħna iktar l-opportunità għall-artisti li jesprimu ruhom mingħajr il-biża' li jekk jgħidu xi ħaġa ħajtresqu l-qorti. U naħseb li din hija xi ħaġa li tagħmel il-pajjiżna aħjar, iktar tajjeb u iktar Ewropew. Fl-istess ħin ir-riforma għall-ewwel darba tintroduċi wkoll ir-revenge porn, it-tixrid ta' pornografija bħala tpattija bħala qatt kriminali. Fil-fatt pajjiżna huwa wieħed mill-ewwel stati Ewropej li daħħal din il-liġi bħala qatt kriminali. Mhix aċċettata lanqas il-pornografija estrema. Fil-fatt il-pornografija estrema li tinkludi l-involviment ta' tfal u persuni b'diżabilità kienet diġà qatt kriminali. Permezz ta' din ir-riforma dan ġie meqjus bħala reat kriminali serju pieni iktar ħorox. Il-wieri ta' pornografija u l-użu ta' xeni pornografiċi f'kuntest artistiku huma regolarizzati b'liġijiet li jħarsu l-interessi tal-minuri u l-moralità pubblika. B'hekk waqt li l-artisti huma liberi jesprimu ruhom kif mixtieq, kwalunkwe wirja ta' dan it-tip trid tkun magħluqa esklusivament tal-adulti bitwissijiet ċari għal kulħadd. Ir-riforma telimina wkoll il-vilifikazzjoni tar-reliġjon minn att kriminali. Dan ifisser li jekk pereżempju wieħed jilbes kostum ta' qassis fil-karnival ma jkun qed jikser l-ebda liġi. L-artisti huma sodisfatti li sa fl-aħħar għandhom liġijiet moderni li ma jiċċensurawx ix-xogħol artistiku tagħhom. U li wieħed ikun miftuħ li jara dak li jrid. U dik hija maturità ta' soċjetà li turi l-kultura mhix il qudiem. U allura naqbel li dan huwa pass il qudiem ħafna. Vrieħed da pass il qudiem għal iktar libertajiet artistiċi u kontenti ħafna ovvjament aħna. Bir-riforma jibqa' reat kriminali li tqanqal il-mibeda jew tinstiga vjolenza fuq bażi ta' reliġjon, orjentazzjoni sesswali jew razza. Madankollu b'reazzjoni għal dan l-Arċisqof Charles Scicluna qal li din hija ġurnata kera għal Malta u talab lil Alla jaħfrilhom għax ma jafux qed jagħmlu.